Sal-2050 ser ikollna aktar plastik mill-ħut fil-baħar. Din hija konferma maħruġa mir-rapport tal-World Wildlife Fund li sfortunatament juri bl-aktar mod ċar il-problemi li mistennija nħabtu wiċċhom magħhom fis-snin li ġejjin. Dan ma jfisser bl-ebda mod li l-problema mhux reali diġà f'dawn iż-żminijiet li qed ngħixu fihom. Esperti jiddeskrivew il-ġenerazzjoni preżenti bħala dik tal-plastik u r-rimi kif huwa stmat li kull sena aktar minn 12 miljun tunnellata ta' plastik jispiċċa fil-baħar b'mod mill-aktar egoist u ta' detriment għal biodiversità li sawwarna. Studju li twettaq fl-Awstralja wera li biċċa żgħira tal-plastik, żgħira kemm hi żgħira, tista' toqtol vekruna b'ċans ta' 1 minn 5 kif timblokkalhom il-kanal tan-nifs b'mod speċjali mill-fkieren iż-żgħar. Fl-aħħar jiem sar magħruf li fl-Artiku instabu partiċelli mikroskopiċi ta' plastik li niżlu mis-sema mal-borra. Li xjentisti spjegaw li din is-sejba xċokkjathom kif instabu xejn anqas minn 10,000 partiċella għal kull litru. Dan fil-waqt li nstabu wkoll partiċelli max-xita ġewwa Denver fl-Istati Uniti. Dan ifisser li possibilment il-bniedem issa qiegħed jiġbed man-nifs dawn il-partiċelli mikroskopiċi tal-plastik bl-effetti fuq is-saħħa s'issa mhux ċari, iżda żgur li mhumiex ta' ġid. Esperti saħħu li l-bniedem beda triq tan-niżla fejn għandu x'jaqsam il-plastik. Għanna inxamru il-kmiem sabiex uliedna jisibu d-dinja aħjar mill-li hija mbassra. Għaldaqstant huma spjegaw li għandu jitnaqqas l-użu ta' single-use plastic, nirriċeklaw kif suppost, nipparteċipaw fi clean-ups volontarji u aktar minn hekk il-persuni għandhom jibdew imexxu l-kelma għal azzjoni immedjata qabel ikun tard wisq.